Il-Partit Nazzjonalista kompla joħroġ b'aktar proposti konkreti li bihom meta ikun fil-gvern se jtejjeb il-kwalità tal-ħajja tal-Maltin u l-Awċin din id-darba permezz ta' 10 proposti li ħarġu mill-klaster tas-sigurtà. Il-Partit Nazzjonalista jemmen f'livell f'kwalità ta' ħajja aħjar. Il-Partit Nazzjonalista kommess il bil-proposti tiegħu itejjeb il-kwalità tal-ħajja taċ-ċittadini tagħna. Kien dan il-messaġġ tad-deputat Beppe Fenek Adami li jikkoordina l-klaster tas-sigurtà, messaġġ li wassal waqt konferenza tal-aħbarijiet indirizzata wkoll mill-kandidati tal-Partit Nazzjonalista Erol Kutajjar, Graziella Gallia u Darren Karabot. Beppe Fenek Adami spjega li mhux aċċettabbli li f'pajjiżna hawn anzjani li jgħixu bil-biża' f'darhom, mhux aċċettabbli li ġenituri jgħidulek li ma jħossuhomx siguri ħallu it-tfal jilagħbu barra. L-10 proposti li ħabbar il-Partit Nazzjonalista jinkludu t-tisħiħ tal-community policing, konċett li ħareġ bih il-Partit Nazzjonalista u li qed jikkommetti ruħu li jibqa' jsaħħaħ, fejn dan isir parti mill-operat prinċipali tal-korp taħt tmexxija ta' assistent kummissarju. Gvern ġdid nazzjonalista biqbil mal-kunsilli, aġenziji u l-leża jintroduċi kunċett ta' Community Support Officers li joffru support u assistenza lil komunità kif ukoll jipproteġu l-ambjent. Il-Partit Nazzjonalista se jagħti wkoll ir-riżorsi kollha meħtieġa lill-Kunsilli sabiex jidentifikaw hotspots fil-komunità fejn il-kriminalità sseħħ b'mod kontinu biex hemmhekk isir investiment kapitali u infrastrutturali ħalli jitneħħa ir-riskju tissaħħaħ is-sigurtà f'dawn iż-żoni. Proposta oħra hi li jkunu introdotti skemi ta' għajnuna inkluż tax rebates sabiex isir investiment f'miżuri ta' sigurtà minn ċittadini privati fid-djarhom stess b'għajnuna partikolari lil blokok ta' appartamenti. Kompli tiżdied il-preżenza tal-pulizija fil-komunitajiet u fit-toroq tagħna. U f'dan l-isfond il-Partit Nazzjonalista jemmen li jintrabat minn issa illi ser ikun qiegħed isaħħaħ dan il-kunċett f'kull lokalità f'Malta, però ma jibqax wieħed inizjali iżda jdaħħalha bħala parti mill-operat prinċipali tal-korp. Il-Partit Nazzjonalista wiegħed li l-community policing mhux se jneħħi l-assess u fi żmien 24 xahar ta' Partit Nazzjonalista fil-Gvern l-assess kollha f'Malta u Fawdex jinfetħu mill-ġdid u fihom isiru wkoll l-investiment meħtieġ. Gvern ġdid nazzjonalista jagħti l-għajnuna kollha anke dik finanzjarja sabiex l-anzjani jibqgħu jgħixu f'darhom b'mod indipendenti u sikur. Il-Partit Nazzjonalista jemmen li kulħadd jixraqlu jgħix ħajja l-bogħod mill-abbuż u għalhekk se introduċi numru ta' apps fejn wieħed jista' jirrapporta lill-pulizija b'mod faċli u anonimu, inkluż abbużi u reati online. Illum il-ġurnata għandna iktar minn nofs lokalitajiet illi fihom fil-fatt m'hemmx qasta miftuħa. U allura l-Partit Nazzjonalista qed jikkommetti ruħu li fil-fatt jiftaħ dawn l-assess sabiex verament ikunu ta' servizz għal poplu Mawti u Awċ u kif ukoll jagħmel investiment fihom, investiment kif wara kollox jixraq lil pajjiżna. Gvern ġdid nazzjonalista se jindirizza l-problema ta' proprjetajiet li qegħdin fi stat ta' abbandun billi jassigura li l-kunsilli jingħataw ir-riżorsi u s-seta biex dawn jiġu irranġati. Il-Partit Nazzjonalista wiegħed li jinvesti sabiex l-ispazji pubbliċi jkunu ta' serħan il-moħħ fejn jinħatar kumitat mill-lokal stess sabiex imexxi b'mod ordnat u strutturat u tiżdied is-sigurtà u l-manutenzjoni. Se jitnieda wkoll bis-serjetà l-kunċett ta' Neighborhood Watch intis biex tiżdied il-viġilanza. Dawn il-proposti tagħna huma għalikom. Dawn il-proposti tagħna huma għalina u għat-tfal tagħna għaliex kollha ħaqna s-serħan tal-moħħ li ngħixu f'toroq siguri. Irridu nagħtu importanza lil dawn il-valuri. Aħna lesti li nieħdu d-deċiżjonijiet fuqhom sabiex inkunu s-serħan tal-moħħ għal pajjiżna. Intant waqt din il-konferenza tħabbar li permezz ta' dan il-klaster fil-ġimgħat li ġejjin il-Partit Nazzjonalista se jkun qed iħabbar kif se jtejjeb il-kundizzjonijiet tal-ħaddiema fil-forzi dixxiplinati.